Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilqawkom għal podcast ieħor il-biskuttin. Unfakkar il-biskuttin qegħdin fħal il-ħmir. Jiġifieri George toqgħod titkessa iż-żejjed. Titkessa x'inta toqgħod fittet? Jien infittet. Għajli, għadna għamilna program wieħed u kanna l-biskuttin kollha kiltu. Qabel jibda l-programm. Infittet huwa l-iktar ħaġa li nħobb. Mo speċjali Hello Shot. Darba ntajt ma' xi ħadd għadu żgħir, forsi għandu 25, mhux żgħir 25, però ma jafx x'inhi tfittet u laqqas jaf tuħu gost tbil fitte. Tbil x'inhi qal li tfittet x'inhi. Aj ma ħejqilun għandna mistiedna u fuq dal-affarijiet. Eżatt, il-mistiedna tagħna llum hija ħatħlif Josephine Malija. Biskuttin jibdaw. Merħba għal biskuttin ieħor, kollox isir bil-flus. Ma' xejn ma jsirx mingħajr flus, għaw affarijiet ma jsirx flus. Fosthom bewsak ma' kultant bewsa tfisser titħallas għalija. Ħallas. Ukoll, jiġifieri jidħlu il-flus ukoll f'daw l-affarijiet. Qed ngħidlek għax irridu ningrazzjaw l-sponsors tagħna li tawna support mingħajr ma kienu jafu il-provi tal-biskuttin. Imma kif tgħidilhom Alfred Zammit u George daqsek ta' donuts imma tal-biskuttin. Mela, kont il-birgu għakdu għajtu li sta tal-biskuttini, laqam ġdijt. George tal-biskuttini. Skużi, toħar koza, fejn huma l-biskuttini? Kielu, qabel bdejna. Fit-titem, le. Għajt id-direzzjoni fejn huma l-biskuttini. Inti taf biex bdejt li bla flus. La tagħna u laqqas bus. Allura hija biex kellek il-biskuttini, flus, Kif aħna Mela ġus? bus li wiċċi b'xejn. Da sekku. Tajjeb. Josephine, kif aħna? Mux ħażin, u għandi unur kbir u grazzi tal-istadina. Huwa Għamiltuħu l-pjaċir tagħna. pjaċir li qed niltaqa' miegħek. Bis-serjetà. Josephine għandha Dejjem ammirajta jien, dejjem Ilna ammirajta. fasnin. Jiena niftakar kent mistiedna fuq Kalamita u kienna minna makeover. U kienna l-om u l-bent, kien ġebt it-tifla l-ġawlin u kella xara sa taħt patatta. U xin ħriġna u rajtna it-nej bxarna qasir ma wiċna blowyot. Et fejna dik ta' xara twil. Għatlek jien, tajtu kullu xara kettila. Ekku, ilu naqris. Ilu. Josephine Malija. Ta' zaqqa mimlija. Zaqqa mimlija. Min Birkirkara u xek. Da' sekku. Imma tqisu hekk karkarisa. Iju, għamela. Toqgħodek toqgħodem ħanibdew. Iju, għodni. Differi minn dejjem. Ma segwi Ejwa. l-festival futbol per eżempju. Football, meta jasal specialment il-World Cup, li galor id-dor. Le, Birkirkara. Birkirkara. Le, ta' Birkirkara, iwa, xandi anka n-naputi jiet fil-nurseries. Ġifiri, minar ma trid. U għanna tim tal-nisa. Għanna tim tal-nisa bulli, ġifiri. Skużawni l-irġiel imma n-nisa. Champions. Komplu sejrinek bil-futbol tan-nisa li tal-irġiel nil-fuħana. Tal-belt. Ma neħdu naqra tazza. Mela, l-accent tijak li huwa sinonimu miegħek id-dialett. Id-dialett, biex ngħidu iva. hekk. Il-Malti mitkellem bid-dialett. Min fejġi, għax Birkirkara ma ġilix titkellmu daqshekk. Imma hemm ħafna, ġifieri Birkirkara issa kibret. Ġiet waħda mill-ikbar bliet ta' Malta. U 'Ġifieri
il-ġudda, il-daw li ġew ġudda li forsi ma jitkellmux bħonna, ma ħafna li jitkellmu bħoli. Speċjalment ta' l-accent fit-tfulija tiegħek. Le, jiena meta kien żgħira u missieri hemmhekk grajna lej il-Kanada. U hemmhekk dejjem bil-Malti kelmitna ummi li l-ħija. Jiġifieri hemmhekk dejjem nofna. U l-ummi wkoll nofa titkellem bid-dialett, imma mbagħad kellha ħoġa ta' kif taqbes l-adba isa ssir persuna oħra u tiġi straight, titkellem bit-ta. Taf li jinsin niġu qoddim mikrofon, nitkellem bil-polit. Imma one-to-one nitkellem bil-dialett. Imma kienet tagħmel li tkellem sawa, nida me qed nidejma. Kif tgħidni nitkellem sawa, x'in ngħid ħażin. Isma' ġew, iddejjek il-fatt li ħafna jaħsbu li titkellem bid-dialett m'għandek skola. U fil-verità inti għandek skola, għandek eżamijiet. Żgur xi żball għandek. Jagħmlu jassoċjawna ma' ħamalli, jassoċjawna ignoranti. Le naħseb iktar jassoċjaw mar-raħal pereżempju. Persona tar-raħal. Jiena ngħidilhem l-ewwel nett jiena għandi GCSEs, għandi commerce, bookkeeping, għandi shorthand, għandi Italjon, il-Franċiż, il-Malti, l-Ingliż. Ma ħsebx jiena ignoranta. Sawa, u mbagħad oħra, pereżempju, sa nagħmel ix-xirja. ħoġa ħafifa kulħadd jagħmel ix-xirja qabel joħroġ jixtri mela. X'għandna bżonn Jennifer, għandna bżonn it-tadom. Imma nikteb tadam. Awtomatikament mingħajr ma nkun naf kif. Tara li għatlek jien. Niktiba tadam. Għax Ġorġ għatlu illi ma tistax inti tmur fl-eżami. Għatlu m'hemm xejn ħażin titkellem bid-dialett. Imma l-Malti jibqa' Malti. Waqt l-eżamek tikteb tadum jgħidilek ħażin. Jagħmilek ħażina. Patota, roġol. Isma' smajtek titkellem li ġili ktibt anka kotba int. Iwa, għatfall. Għatfall, għandi, huma jgħidulhom tal-iskola il-big books. Wieħed minnhom ħareġ anka għall-iskajjer killa żaren iż-żaqqiq. Allura killex tibda biż-żeta biex huma jidaħlu dik il-litra żeta, żaren iż-żaqqiq. Żaren iż-żaqqiq, jew Ġorġ iż-żaqqiq. Ġorġ, għax kollu Ġorġ u xejn. Isma' semmejna it-tfal. Jina billi nafek, forsi ftit iktar minn Alfred. Mhux ftit. Naf li inti ma' tfal tiegħek, inti l-om u l-ħabiba. Ejwa. Ma' nepotijiet. L-istess. Mux jagħmlu li jridu. Għax in-nanni tħobbu aktar jgħidu. Ejwa. L-ewwel ħoġa, l-ewwel jien għandi kemm għandek nepotijiet? Jien għandi 7. 7 żgħar kollha? Għandi minn 23 sena, dis-sena tigradwa perit. Mbagħad hemm l-oħra 22 ħatibda t-tieni parti fil-mediċina, u mbagħad għandi l-ieħor għadda mill-low level skilla, għandi il-muwad, u mbagħad hemm Selsabil Form 4 u hemm iż-żgħir li fissot fuq il-futbol. Għandu 10 snin. Ma' min iżhom? U ġifieri tim barrani. It-tim barrani l-ewwel ma' Tunis. Ara xieħlew. Ma' Tunis. Għax missieru Tunezin. Għax missieru Tunezin. Imma mbagħad għandu. Daħlu fil-World Cup. Mela daħlu fil-World Cup. U kienu viċini kwalifikaw. Kienu viċini ħasra. Kontem jien dik il-logħba. Ma tistax għat nibatlek il-video. Jien dar u dak kienet jara mek. Kont fil-kapitali, ramaw tinda. Jaf kemm qabżu ma taskurja. Ramaw tinda kbira enormi fil-ġimel. Unbat għandi ta' ġawlin. Dak kienu ta' Jennifer, l-oħrajn ta' ġawlin. Għandi waħda għamlet il-preċett u għanda huwa 4 snin. Issa dawk unbat petiti. M'għandhomx jaqsmu. Di oħra rrid tinsaqsik, pereżempju, jien għandi rispett lejn il-pajjiżi kollha, kull nazzjon, kull nazzjonalità, kull lingwa, kulħadd għandu il-kultura tiegħu. Għamilna żmien meta t-tifla tiġi tgħidlek ħadd iżżewweġ xi ħadd ta' nazzjonalità qarbija, għaw min isu kien ma jieħux pjaċir. Tiftaħ li xkudba. Inti kif ħatta meta t-tifla qaltlek, għax m'hemm xejn ħażin li t-tifla tiżżewweġ Tunezin? What's wrong in this? Xej. U ilem 26 sena, daħal bil-passaport fidu, mux wieħed minn xi klandestin, daħal bil-passaport fidu, ġie jara Malta kifini, għax iktar xtaq li jmur fej jizzewġu jmurru jew għand ħuħ l-Svizzera, jew għand toħtu Lyon, ġifiri laqqas rrit jinżel Malta, għax tant kienu jibezzew li Malta zaħira, għetlu isma ġbina, għetlu xattaseb, li Malta edin sider ma sider, għad nitkellem fuq 26 sena ilu sawa. U ġie weġbitu.
U weġbitu. U ir-razzizmu li sibna dok iż-żmien li ħadd ma jrid 26 sanija. li ħadd ma jrid iħadmu il-viltà tmur miegħu għall-interview. Le m'għandniex għalja, ma tridux inti l-votu għaw il-xogħlu, il-mara tiegħu. Jiġifieri, u ma ħadtix bi kbira għax jiena kelli kemm minħuti u kemm ommi u missieri. Ma xiex għandna noħduha bi kbira, ikun persuna sew. Mhix hekk, jiena hekk ngħidilhem, jiena anke nikteb fuq Facebook. Ir-reliġjon m'għandix tidħol. Ir-reliġjon m'għandix tidħol, il-kulur tal-ġilda m'għandix tidħol. U bħalma huma għandhom il-ħażin, aħna l-Maltin għandna wkoll. Mhux hekk. Għandna wkoll. Mhux kollha. Jiena ħanejlek, jiena tof kif jiena Isma' issibtu neżil ta' qalb kbira. U għettek. U ssib Malti ta' qalb ħażina. U l-istess Jew ħoġa. bil-kontra. L-istess ħoġa. Jiena ħoġa waħda bess għandi kontra il-barroni li ġiġa pajjiżi, għax di Malta tiegħi. Mhux tagħhem. Jien anka u r-roġol ta' tifla li ilu 26 sena u għandu l-passaport Malti wara 8 snin taħ il-passaport Malti u malli daħal taħ il-freedom of movement, all right. Imma dawk wara 8 snin ħodhom li iridu jikkapparraw, iridu minna li hemm li għax huma qegħdinaw issa għaw taħħem. Taqbel il-barrani li jaħdmu għaw Malta għandhom jitkellmu bil-Malti? Forsi bil-Malti le, imma l-menum or bl-Ingliż. Issa żaj, per eżempju, jekk jilabu Malta u Tunezija, ma min iżomm? Jien naħseb ma' Tunis. Hija daqshekk? Jien naħseb ma' Tunis għawel ma' jżomm. Mela, ħassaqsiħu tibatilna, għalli batna. Ejja, ma' Tunis, le ma' Tunis. Ma' Tunis jżomm. Imma għax iktar kif tajt, dera jonġibet lej missieru, li drawit ta' missieru. Jiena hekk naħseb, huma jsifru darba fis-sajf. Fink meta jkunu dal-waqt jitilqu. Jgħixu Malti, imma. Jgħixu miegħi, żgur jgħixu miegħi, imma darba meta jkellem il-holidays tal-iskola kif ikellu ċans. Dizmien għalli intrabat hija minn aħna m'għandniex tal-università. Irrid ngħid laqbadnija fuq di illi darba konna fost oħrajn għax aħna George insifru Tunis mhux darba imma konna ntellaw gruppi kbar. U darba kien hemm security tiġru warajja l-airport ta' Tunis għax għamilt ħażin jiena. U għalli għalli rid nistaqsik kif int tkun jomok zammit, għaxu kien zammit ukoll. Ara. U kellu zammit hawnhekk. Fil-fatt ħafna kun jomijiet ġejjin mit-Tunezija. U hemm Maltin jgħixu Tunezija, ġifieri f'pajjiżi oħra madwar l-Ewropa u l-Awstralja u l-Kanada, il-kapitali pereżempju ssib ħafna Maltin. Jomijiet popolari huwa Said, pereżempju, Said. Ma jgħidu la Said. Letara Sad, SAAD. Ma zammit kien inkiteb eżatt u kun jomijiet Maltin intqajtu ukoll Tunis jiena. Jider il-relazzjoni li kien hemm tal-ħobsu sikkina, ħobża u sardina. Lil Maltin kienu għenu, naħseb li xi nisa Maltin kienu tħaltu ma' irġiel Tunezini. U anka familja Maltin. Ġifieri bħalma kien hemm familji li emigraw lejn l-Awstralja, lejn il-Kanada, kien hemm familji li emigraw f'dawk iż-żminijiet ukoll lejn it-Tunisija. Isma' ġew, għalkemm aħna nippruvaw nagħmlu dal-programm kemm jista' jkun li nitku niċċajtaw. Imma kollox irid ikun, għaliex int semmejtilna żewġ titfal, inti mhux tnejn għandek. Le, għandi t-tifel ħallina ta' 19 sena. Ara, fil-95, 1995 miet, ġifiri fuq 20 sena. 19 sena. 19 kellu, tifel tal-mizzew. U għastajab insemmu Josephine f'dawk iż-żminijiet, u anka ta' żmien ta' illum li dinaw, tferraħ in-nies, tagħmel kuraġġ in-nies. U jiena smajta f'intervista x'bdejt nipprepara l-programm li Josephine tajt jien nibki kuljum. Kuljum. Li darba kont fis-sodda ħassejt is-saq u jitċaqla. Għajdilna naqra. Mela dik kull flaxija. Kull flaxija illum il-ġurnata r-raġol tiegħi kulħadd jof qiegħed f'home, għadditu puplasija nofs ġismu wara li għamel il-bypass. U għalli l-professur għalli kellna ntuħ lupju żejjed għalli allura se jkellu ħajoħroġ bi stroke. Għalli pero jak joqgħod kif ngħidulu aħna jiġi imma rosu ta' żunqor għax ma qed iweġġewni u ma rridx jagħmel li qalulu l-fiżjoterapi, allura baqa' kif kien qiebes qedlu kuntent mela qgħod. Insomma tiftaħlix kutba baqgħu.
ħalwa ġo. Mela dok meta miet li t-tifel, l-ewwel. Nista' nistaqsik x'ġara? Propjament, jiena naħseb li kien ġara għax huma qaluli min qalli Hodgkins. Qatt ma smajt. Ġimitta malaj? Le, dom 26 ġurnata minn meta li kienna qegħdin Tunis. Sewwa. Kienna qegħdin Tunis u hemmhekk ma nafx ġrolu. Nof li raqat u qomna u meta dok iż-żmien kienna l-irġiel il-jeans ikun bil-buttuni, il-kużak, u n-nisa biż-żib. Sewwa. U x'illibes il-jeans? Għalli mela ġibt li il-jeans ta' Jennifer. Qedlu l-jeans ta' Jennifer. Għalli ara kemm hu qasir sa fejġieni. Jiġifieri jiena naħseb li ġara kien li twol f'daqqa. Għax meta ġieb biex għaw tat-tabut. Għalli għetlu tlaq minn qoddimi, ġejb l-album ta' għetlu itlaq minn qoddimi, għetlu u tkellem ma' l-komplement tal-familja, jim marriċ nara. Sa jiġri. U t-tifla għatlu isma' għatlu fuq il-passaport 5 feet 7 għandu, dok żmien kienu nkunu miktubin fuq il-passaport. U mar, għalla xfaj, raġa ġi għalla 5 feet 7, għalla dok feħ 6 piedi u 4. 6 piedi u 4. Għalla sal li kun ħoġa nistaw namlu niksru lu saqaj u kant fikċina. U xħin smajt, sa tamlu lu tiksru lu saqaj. Għalli mela allura għalli rridnawlu tabut speċjali b6 raffija, 3 fuq naħa u 3 fuq naħa. Ma xaħġek ġara ġifiri. Li jiena dik li nejt, jiena nejt li. Ma kienux tawk rapport tal-mewtija u jew. Għax, ejsu kien, ma nofx, tant l-affarijiet ġraw malajr. Tant li ma kienniex nofu x'inhu jiġri. Incredibly. Incredibly. U kien tifel b'saħħtu. Kien tifel b'saħħtu, għalli dok suppost. Meta t-Tunezija, kienna qegħdin it-Tunezija, ħadna d-dinner u t-tour leader għallinna, kien jgħidilna għal ġol dinner tirtu tinżu libsin ara ma nafx ġaħat b'xi shorts jew tirtu tinżu libsin bħal nies. U dak iż-żmien kien għodhom ġifieri li ma tistox qegħdin nitkellmu. U bat kena murru fil-kamra nbidlu min jirbes shorts, min jirbes u naħorġu nieħdu l-ġelatari ġilot insomma. Kif wasalna żgħat fejn il-kamra għad li wieqef hekk mal-ħajt u għalli iftaħ maħma għax mhux kif qed iħessni u jiena l-ġewlin il-loħtu żgħira qed tilha iftaħ iġri l-kamra. Iftaħ xelet id-dawl. Għalli xel id-dawl ma qed Marija tal-ħniena mela ħama, qed mela ħama. U ċempelt il-tur leader għetlu maħni ġejna għal-ġilot illum, insomma, u dok il-ħin il-senta li jena ċaqlaqta. U għamelt wedi maħħa li naslu l-ura għawin u so. Għalli suppost emmiet. Għalli suppost fil-ħodu għomt u sibtu mejjed. Destiny bes. Destiny bes. U di ta' saqqu. Ta' saqqu. L-ewel praspura li għamet laqqas illu li di mawrejt, miet il-lum per eżempju, tfinnieħ fil-San Pietru San Pawl, fil-Mnorja. 3 ijiem wara, għax kulħadd jgħid tifel tajjeb, tal-miżew, laqat xurop, laqat mesmara, laqat pejjeb. Rid fjura. Mort, għax qed Melissa sa jagħmel bħal Lażru do, ħajqum. Mort hemm bil-qiegħda fuq il-lapita jew nistennih iqum. Jassa. Nistennih iqum. Mela dik waħda mill-ġrajiet u tifra ma tgħid sa jgħidduk miġnuna, ma se jgħidduk li qed titlef moħħok. Inti inti għaddejt dibis ħanajlek għax id-direzzjoni toqgħod tirrabja magħna, jekk imma dini il-podcast irid mhux biss jitħaq u jifraħ imma irridu nifhmu anke u minn xiex għadda. Fred xejn ma ngħidlek. Aħna kollha humans, kollha umani. Limita, daqshekk limita. Tista' tkun l-ikbar clown tad-dinja. Daqshekk. Ara, mietu missieri, għalej tal-ijem, imma meta jimut bitċa minnek, u nejta George Malaj. Inti jiext id-dulur tomna Marija Santisma. Man isnix għax. Mux bħala. Baw xar minni, imma li titlef libnek. Id-dulur li għadditi, għaddejtu int. Ejwa.
it-telfa. U di li nibki kull flaxija nibki. X'kien jismu? Kien jismu Brian. Għadu jismu Brian. U għadu jismu Brian. U ħoġa tal-skantament freddo meta ngħidlu Braj fejn hemm putek. Braj fejn asuma jazza dizmin bil-Madufim u Torino. Tisma' ħaġejja. Tisma' ħaġejja ngħidha grazzi Braj waslet. Ġiri tlabtu ħassejtu. Ħalilek di ħassejtu. U ma naħsabx li tofu, inti naħseb tofu, il-Dun Vincenz Demikoli, Alla jtieħ il-glorja tas-sema, l-lum mhux maħna laqqas. Dok, ngħidlek, dar ma dar jiena u żaren biex ngħid fil-ħodu timur il-biċċerija ma jwaġġoġ u dan, u rwiċċu lem, jwiċċu u nibki, semmek qiegħed sewwa, issa għax tlaqtna. Insomma, ta' nirrobja miegħu ta' nirrobja malla, nisma' l-karkur. Għax ġili kien jamlu missiri għelli, għaw missiru zaren kien jellu għelli, saqajk biex timxi, tkaxkar, saqajk, kaxkar. Smajtu ġej. Ġija. U jiena id-dariq da ġemba jek, issa u, inti meta toqob bil-qieda, taf kif jinżel? Jinżelek. Nizel. Ħassejt poġġaħdejk. Poġġaħdejja. Jien dok il-ħina għajnejja ma ftaħtemx. Għax kan nof li mejjed, għed t-sakkinlu għak ġija, allura jien għana fatħot. U dak kull metlu, għatlu Braj, għatlu ħanejdlu l-missirek li jgħataw. Għalli ma, mill-plattina li toni nikel il-mulej, jien aċċettajta. Raġa is-saqqu raġa tala, u tala. U il-bib tal-kamra tas-sidda tagħna la nfataħ u waqas inħalaq. Ġifieri għadha minn ġafieħdu. Mamma mia. Ħallejtni bla klim. Ngħidlek. Imma xtaqt li naqsmu. Nemmen. Naf li għajdu nisma' Amen. itku ma dawn affarijiet u anke biex iwasslu messaġġ bħalma tajt inti għatta kemm il-darba li ma tawgurax u jalla lebda om. Lebda familja ma titlef lill-uliet, aħna nipretendu fred. Ibsa. Li mmutu aħna. Għax il-natura tgħidlek. U nagħlqu hawnhekk din. Il-natura tgħidlek l-uliet jitfnu l-ġenituri, mux il-ġenituri jitfnu l-uliet. L-unika ħaġa li jena konna nitkellmu fuq ommi u rejtek ritratt, ommi kien jisima Helen, by the way. Għal Santalina. Għadu jisima Helen. Għada jisima Helen. Għax dilli najdu aħna kien jisima, għadu jisima, għax aħna nemlu li edha teħx għal dejjem. Nisperaw, ux veru. Għax kikun nitilfu l-fidu, nitilfu l-raġuni. L-unika ħaġa li kont kontent jena fil-mewtom mija li ma mitx jinqabila biex ma ntijiex dak id-dolur. Ma ntijiex dak id-dolur, daqsek. Taf minn xi xaddej. Mela. Josephine, iktar tikkonferma li kemm int mara ta' kuraġġ, għax kull unixie insellem il-dawk l-ommijiet kollha li tilfu l-uliedhom. Għax huwa hija jibsanti tista' tgħidilna. Mela, Josephine twildet fit-12 ta' Jannar tal-1952. Josephine, għandek it-tfal, nepotijiet, inti x'inhu x'tara l-aħjar iż-żgħażagħ it-tfal tal-età tiegħek fi żmienek jew illum? Ta' żmienna kienna innoċenti. Mhux li ma kienux ngħidlek għax kienu jsiru l-prospor. Jinnamraw bil-moħbi. U l-paproti għax kienu jeħbew taħt l-onnella. Sawwa, kienna neħbew taħt l-onnella. Ġifieri. Tal-onnella mela. Le, ma mummi iwa. Jekk tgħid in-neputi x'inhi onnella jgħidlek. U x'jgħidli kien qed jaqra ktib bil-Malti għax nagħmlu tittaqra bil-Malti. Ġie, nanna what is offa, hekk. Qedlu l-ewwel neġbin ibdi li s-sentenza bil-Malti spiċċuha bil-Malti, li kellimni bil-Malti. Qed nitkellmu bil-Ingliż, ma jimpurtax. Imma nibdew is-sentenza u nispiċċaw is-sentenza. Inti dik iddejqek. Jien dik li tibda nof sentenza bil-Malti u nof sentenza bl-Ingliż jew bil-Fiċċe. Ma teġibniex. Ma teġibniex, insomma. Għalli, u hemm moħra nanna għalli saw dom sija biex qol ġawla, għax ma qassata jaqruwa. Mur femu xunu ġawla. Għetlu ġifiri, għansi kelli wieħed ta' tunes. Iż-żajr. U għetlu don il-ġawla, għetlu dok li għaddi fil-bitħa bil-patata. Għalli dok ġawla nanna. Għetlu dok il-ġawla. Jiena tfal, għandi regolament maħħem. Dol birek jew misħut ta' mobile. Kif jirfsu l-adba tal-kċina, kif ħannitlu fil-kċina,
taruhom killa, qabel il-ċina għandi Isa Living bil-television. U kullħat jitfaħem fuq il-sofon. Regola tija. Għax għalmenu nieklu fl-imkien u nieklu bħan nies. Brava. Mux sejri. Oħra. Di għandu jagħmilha kulħadd. U tkun spija. Fejtlu tfal Ġorġ. Fejn jitlu tfal. Anka morru restorant drajna ma taqgħodx ma tittawallux il-mobile. U oħra, li ġejna addict. Għax inti qed li tkun ħabiba, li tkun spija. Tisma' anke huma bejniethem x'inhu jiġri, forsi jiġu bulid l-iskola, għal tisma'hom jitkellmu bejniethem. Waqt li kell. Waqt li kell qed jitkellmu jiftħu qalbem u jiena dejjem jiena anke l-bniet pereżempju kelli l-Jennifer u l-Jolene ħarġu mal-ħbieb jew hekk, ħarġu mal-ħbieb. Allura qed nagħmel jiena intqajna ma xi żinżillu kissi. Biex huma jekk veru jkunu ntaqgħu ma' xi ħadd, jgħiduli mhux jgħidu mela ma tmawla ħares kun taf ummi għax toqtolni. Ħalli nkun qed nitqatta minn ġewwa. Inti twilid f'Jannar ma tqis ruħek persuna tax-xitwa? Le, jiena għalija dos-sajf qatilna. Sa waqatilna u irħis fil-idejja. Kemm tħaqna meta kienna għodna nagħmel GCEs u għaldu kazmin GCEs u għara sejs. Illum huma levels. Illum low levels u lej levels. U kienu l-għallima jgħidulna blow zone. Li qed tittaqqa blow zone. U low zone u taqbet low zone. Taqbet hija. U iktar ma murru. U l-prova fil-Covid il-ferita naqset. Meta fil-Covid ħadd ma saq il-karozza. Daqsekku. Ħaħen kbar li jidru bħal pajjiżi bħal Ċajna, pereżempju. Mela. Is-sema klirjat. Ejwa. Dik impressjonanti wisq. Josephine, semmejt xi ħaġa li meta kellek it-tfal kont tgħidilhom sibtu xi wieħed. Il-mistoqsija li għandi, x'naf li tagħti opinjoni fuq kollox u tagħti ħafna pariri anke l-tfal tiegħek. Taħseb li koppja qabel jiżżewġu għandhom jgħaddu perjodu ta' xhur flimkien id-dar? Il-dik tal-lum, fil-kosta tfal tagħna li pers li huma Musulmani. Ma jistgħux. Jiena dik li għax irrid nippruvoh qabel niżżewweġ u ejja. Mela nipprova lil Freddy. It-tifla wkoll Musulmana. It-tifla qalbet Musulmana iva. It-tifla qalbet Musulmana. Ma qalbet biex toġob ir-raġel jew ġara ħasseb. Le, ħanejlek meta qalbet Musulmana, meta semet bil-assassin patofli. U li jiddispjaċini forsi viru forsi mhux li anke l-isfijiet u l-papiet ma tantx taw dik fuqha. Ma sawa neħejtu minn Nirrispetta d-deċiżjoni tagħha, imma ma jfissirx xi kollok saċerdot wieħed. Le, għax mhux kellha huma ħażina, imma kint imbagħad u għandek wieħed ħażin, mhux ħadtu minn dil-Knisja u tfajtu f'oħra, mela sawa ħadtu minn dol buton u tajtu buton ġdid. Fil-bidu forsi kienu jaħbu għallum ma tantx. Illum. Assistaw illum, għax illum għandek. Le, illum, per eżempju, imur qudiem tribunal tal-Knisja. Tal-Papa għamel grupp ta' investikaturi. U hekk, jiena li kent qed ngħid li di. Ifhimni, il-Muslim u il-Kattoliku hemm ħafna. Ġifier taqra l-Koran u taqra l-Bibja hemm ħafna. Jinnaf Ġesu pereżempju jissemma. Ejwa. Li mhuwiex li ma jemnux li huwa ibn Alla. Eżom, jien naf. Mirjam pereżempju. Mirjam, Madonna. Għandhom rispett kbir. Infatti ħafna lill-Madonna. U hemm ħafna jisimha. Infatti Sumajja kienet l-ewwel wild, l-ewwel tifla. Mirjam rid isemmija. U għadlu inti bis-serjetà. Ma nafx hekk tafix, imma n-nisa Musulmani li ma jkunx jista' jkollhom tfal, imorru jitolbu fuq il-qabar jew fejn raqdet il-Madonna. Il-Madonna. Jitolbu lil Marja, ma huma jemnu li hija il-profeta. Aħna nemnu li hija hemm ħafna. Isma' waħda noqogħdu f'dor waħda. Jiena nirrispetta il-dik tiegħu, jisallu xi 5 darbit żgur, jisallu jfaħru l-Alla. Fil-kamra tiegħu għandu anke xi posters u affarijiet u koranijiet. Jiena mbagħad pereżempju fil-miliet nżejnu. Mela. Żejnu. Ismani, jiena nemmen Alla huwa wieħed u Flister. Kulħadd jgħaddi għalih minn toroq differenti. Flejt, żejnu ġifieri. Jista' jkolli pereżempju ir-relazzjoni tiegħek
mal-raġel tat-tifla u t-tifla anka mal-raġel tagħha li kien hemm dan ir-rispett li inti tirrispetta l-opinjoni ta' ħaddieħor. Dik waħda. Jiena pereżempju jiena fil-Jennifer isma' Jennifer rat anka x'inhuma drawiet. Daqshekk. Isma' okej, din nistgħu nagħmluha, din nistgħu nirranġawha, din taf kif. Ikun hemm ċertu ftehim u wieħed jirrispetta lil ieħor. Daqshekk jiena waħda ngħidilhem għax dejjem naħduha kontra il-kunjota. Il-kunjota tiegħu jew il-kunjota tagħha. Il-kunjota jiena ngħidilhem tagħtu parir imma tindaħlu qatt. Jennifer għażlet lilu mela jiena rrid nirrispetta mhux jinsamu nirqod miegħu. Ekku. U sa jkun żewġa jiena għażelt il-tiegħi. M'għandekx ġid tikkontrolla l-imħabba ta' ħaddieħor. Daqshekk u lilu hekk għetlu issa tlu għandek it-tfal qed jikbru. Isma' m'hemm xejn ħażin li qed jiżżewweġ barrani, anzi huwa tajjeb li nitħaltu anke fil-qasam tas-saħħa jgħidulek. Tajjeb il-popli jitħaltu. Kulħadd għandu jirrispetta l-kultura ta' xulxin. Daqshekk, però waħda nkompli l-mistoqsija ta' dok li jgħixu flimkien. Jiena naħseb sa jgħixu flimkien daw sa jirqdu flimkien. Sawwa sa jirqdu flimkien. Mela allura sa jsir li m'għandux isir għax jiena tlajt fuq l-artol bil-libsa bajda, dik tfisser li inti verġni. Il-Musulmani jekk m'għandhemm xejn tajjeb li l-mara li jieħdu hija verġni. Għax dik l-ewwel ħoġa li saqsieni għalli ħan saqsik ħoġa għalli forsi personali qed lu għejdi għalli bintek verġni jinduk il-ħin rosi u motrizza. Ma inti taf x'ġara ma ġara. Qedlu isma' ħija, qedlu jiena qedlu t-tifla tiegħi, qedlu naħlef għalija li hija tifla sawwa u kif għallimta jiena, qedlu ma saħja meta taqbiż lil bib ta' barra. Ma nafx għamlet u m'għamlet. Kemm int ħelwa, mhux vera? Meta ġiet, forsi tisimgħu dol programm meta ġiet qed tilisma' l-awent, qed tilgħend verġni. Fimni rari issir verġni llum. Qed tilgħend verġni. Għax sawatlu għatela jkellu dritt iħanxarlek okta. Għalt li inti ma irħilu u r-risposta jieħodha waħdu. L-għada ta' t-tieċ ġie, bew salaw u bew salam. Għalli grazzi ma. Tara. Għalli grazzi ma. Isma' ma di għallintni u di u kol għattallimni xaħġa minna. Xafna drabi aħna moħna biex ninfamaw il-dak u liħor. Da' sekku. Il-ġimgħa l-oħra ntqajt ma' każ persuna qed jgħin persuna oħra qed jgħinha b'mod soċjali, ġifieri tipo x-xogħol tiegħek, George. U da qed jidher magħha jieħu kafe biex jispjegala u dana mhux kulħadd jgħidlek ismejja d-dar jew hija l-uffiċċju. Kultant inti taf anke fis-soċjal titmur f'ambjent li forsi dak li jkun iktar ikun komdu f'kafeterija milli jkun komdu f'uffiċċju u min jaqbdu estru f'uffiċċju. Ġejja s-serjetà. Imma le, għalli isma' anke lill-mara tiegħu qalulu qalula isma' raġel qed ikun ma waħda jieħu kafe, ġifieri n-nies. In-nies jiġġudikaw. Inti dik qed jiena ħdejja kien hemm pulizija u kellu accident ikraħ insomma ma ħanax ħansemmu min huma u talqitu anka l-mara u bida sar prova ineħħi ħajtu. U l-ħajtu ġadori u tmajtu u ħsiltlu l-uniformi u kien hemm waħda mill-ġirien. Għalt li proset, ġus. Għattela, proset għaxet, għamela arbaħ ħoġa u ma nofx jien. Għalt li għaxet tarset, u ġowli. Għattela Amerika l-entof u jien ma nofx u ma li tarset, għattela il-mini tarset ġowlin tijaj. Għalt li bittoli. Għattela tista tgħid li fejrajt il-ġowlin tijaj ma t-toli. Għalt li l-qoddis, għattela l-ambasta mux u ċora u tunda. Għattela mal-ambasta, kien għadin fej il-van tal-ħobs. Għalli George tal-ħobs għalli, ente ma lajrit tija rispostat l mux veru, tlu dil-knisja roto ma sabara ki koroto. Hello, Josephine. Kanzunetta sabiħa. How do you do? Toġbok? Ejwa. Tajjeb. Inti persuna tal-medja soċjali. Tal-Facebook. Ejwa. Unikter. Segwi Facebook. Insegwieħ u għandi l-Facebook, għandi fuq 5,000. Infatti talat li caption għalli open a new account għatlu kanzonellek niftaħ. Anka daw, et nara zejda ħsab wara. Jiena ħana kif jiena m'għandix kuluri, la għandi aħmar, la għandi blu, la għandi orange u waqqas aħdar. Min jagħmel is-sawwa ngħid li qed jagħmel is-sawwa. U minnu mi qed jagħmel il-ħażin ngħid li qed jagħmel il-ħażin.
reliġjonijiet l-istess. Tisma' ħafna paroli, issa anka fuq din tal-pride u l-ħassir, tisma' ħafna paroli. Qegħdin naqsmu rosna, niffaxxaw rosna, qabel naqsmuha. X'fih ħażin dissir mal-Ewropa kollha. Dik issir mhux hekk. Se ssir fil-belt, se ssir fil-belt Valletta. Jekk ma teġbek. Kienu kitbunna biex jiġu. Imma li se neħdu l-pożittiv tagħha. Jekk ma teġbek x'tmurx. Mhux hekk, mhux hekk. Tista' ngħid. Dan ikun spettaklu ta' libertà. Mhux hekk, mhux hekk. Spettaklu ta' ugwaljanza. Da' sekku. Jiena ma m'għandi xejn. Isma' taħseb imma l-medja soċjali bħal Facebook, eċċetra, tafawna lura. Ħafna. Bħal din il-Pride, kulħadd jikkummenta. Jien naf issa fawissu jibdew dawk il-parties li jġibu eluf ta' żgħażagħ u hotels ġibba ikunu tisma' l-kummenti u jgergru. Jien naf Alfred is-Sindku tal-Belt tara ritratt. Kollox jieħel is-Sindku. Però il-ħmieċ li ħallu warajjem, dik li qal menu għandhom jadukaw ruhom. Sawa, issa dil-ġimma fuq. Barbecue natfu. Mux hekk nġba ngħidilhem nedem tiftu xil-għanda bolu beef u tħalluha fir-ramel, jgħaddi tifel u jaqta saqaj, mis-sawa, jew xil-għanda tonta żejt. Issa ma nafx rajtux, telew fuq Facebook, ġiex fajliet qed jiġbru l-flus mill-ATM, b'qalziet imdaħħal. Bil-fi biex jidħlu l-beldi. Licenzja l-beldi. Allura eksawa, mur inti pajjiżem u idħolek. U idħolek. Ma dik min jammiraw kol. Żgur, mxek, għatat li ma soqx il-motur imma. Josephine, se jkollna nifqu hawnhekk għax il-ħin għadda. Kaħa pjaċir. Mela ħanfakkar li dawk li tisegwuna l-kompetizzjoni tista' Tiġa spiċċa l-programm. Iva, tista' trebbaħhom ikla. Rrid ngħid il-dawk li jaraw il-podcast jagħmlu share ukoll ġo. Lista tal-sponsors m'għandniex illum, ħadd reklama magħna. Le mhux veru, hemm ħafna reklamaw magħna. Mela, kull ma tidu tajdunna fil-kummenti, meta twildet Josephine, tajjeb, u titlu biex id-data tħawadhom ix-xahar biss. Flima xahar tas-sena twildet Josephine. U iva. Itamela komplikata. U tistgħu tirbħu voucher ta' 50 euro grazzi għal Merkanti Restorant li nsaf fit-Terazzin ta' Suq tal-Belt. Josephine tal-li ġejt. U vera tajjeb biex morru tiklu hemm. Iva. Morru kulu hemm. Grazzi. Importanti semmu Boskoti. U tal-li ġejta hawnhekk jekk ukoll sentuk voucher ta' 50 euro ħalli tmur il-Merkanti. Restaurant fit-Terazzin. Merkanti. Ħafna soppa tal-armla. Ħafna, għandu ħafna kal-Malti. Proset. Nirringrazzjakom, grazzi u unur kbir kien li jiena ġejt nistiedna. Meta jkun bżonn tibżgħux għejduli. Jiena meta kont nisimek u kont nisimek bid-dialett titkellem f'diversi programmi, kont ngħid imma dil-mara qed titkellem hekk għall-park għax jiena ifakkarni ħafna f'Wenzu Rosi. Ejwa. Wenzu Rosi. Però inti naturali hekk. Qed tissemmi l-park iwaġġani meta għandek nies li jitkellmu ħpur id-dialett. Mbagħad issib xi xena fejn jidaħħaq jitkellem bid-dialett. Mhux għax biex jidaħħaq, ma jofx jitkellmu, tindumna. F'dak il-każ ibatu għalija għal Josephine ukoll komparti. Anke Dulli jitkellem tajjeb. Anke Dulli jitkellem tajjeb. Illum pereżempju użajt ħafna l-kelma, jien is-soltu nuża l-kelma blimawet. Ma nafx għalfejn, ma tantx nistama sabiħa, dialett nistama. Dialett isbaħ veru. Grazzi Josephine. Grazzi intom dewsa kbira. Blimaw, imma aħna knajna jgħidu tkellem blimaw. Id-dialett jisaf fid-dinja kollha. Per eżempju, isma' Napletani, tajdaw Taljani. Mela. Xaqs tifhimhom. Ma tifhimhemx veru. Veru. Tista' tgħidilhom anke l-isqallin għandhom. Ħajaqtawna. Jiena nieħu pjaċin nara l-kummenti waqt Anke Jelena tiegħi daw. Ibatulna għamlu like u share il-paġna tagħna ta' Facebook. Irridu jidħlu fuq il-paġna ta' Kalamita. Ta' Kalamita. Jagħmlu like u share. Kalamita huwa l-baby, Buskottinu huwa l-baby ta' Kalamita. Ta' Kalamita. Għax issa ridna nżewġuha kaħajdu. Kalamita dalwaqt 25 sena, sa. Veri kalla. 24 żewġnieh ta' Kalamita u għandu l-ewwel baby ismu Buskottin. Mhux hekk?
Ħajtiva. Ġimmin fejn ġibta. Ma taċ ħajdu ħajja sajbillu. Leba. Sajbillu. Fittet. Ħajbillu fittet. Għas jafx tfisser tfittet. Tfittet. Tajt ma xaħat. Tlaqna. Tafu xi tfisser fittet. Sajna l-arfret nafu. Tant kemm qed peċir fil-kumpanija tiegħek li qasara il-programma jrid. Veru. Għandi pjaċir. Pera sebi għasira to, il-suppa tal-armla, kellax mill-art. ħafna jellok x'intem tgħidu, x'riċ ħettaj. Ġifieri. Grazzi ħafna Josephine Malija. Intaqgħu bħalhom tintijiem. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant.